Il-Maltin u l-Awċin huma l-aktar nies fl-Unjoni Ewropea li qed jistennew bil-ħerqa biex jitlaqmu kontra l-COVID-19. Dan joħroġ minn studju tal-Eurobarometru li jindika li madwar 4% biss tal-poplu Malti u Awċi ma jixtiequx jitlaqmu. L-istudju li sar f'Diċembru li għadda u li fih jiġbor ċittadini mis-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea juri kif 41% tal-Maltin irridu jieħdu l-vaċċin malajr kemm jista' jkun. 25% tal-Maltin jixtiequ jieħdu l-vaċċin xi darba din is-sena u 25% oħra qalu li se jieħdu t-tilqima maż-żmien. L-istudju tal-Eurobarometru jindika li aktar minn terz tal-Maltin flimkien mal-Irlandiżi u d-Daniżi jridu jieħdu l-vaċċin kemm jista' jkun malajr, filwaqt li terz taċ-ċittadini mill-Bulgarija u l-Slovenja iddikjaraw li ma jixtiequx jieħdu l-vaċċin. Aktar minn 2/3 tal-Portugiżi, Spanjoli u Taljani huma inkwetati li jiġu infettati bil-COVID-19. B'kuntrast, 35% taċ-Ċeki u 30% tal-Sloveni jibżgħu li jiġu infettati. Malta kienet waħda mill-4 pajjiżi li għandha ċ-ċittadini tagħha li jafdaw l-awtoritajiet tas-saħħa anke għal fatt li dawn qed ikunu trasparenti magħhom dwar l-imxija. Kważi 9 minn 10 persuni f'Malta jew 87% u aktar minn 3/4 fl-Irlanda, iċ-Ċipru u l-Portugal u l-Lussemburgu jaqblu li l-Unjoni Ewropea qed tilgħab ir-rwol kruċjali biex tassigura li jkun hemm aċċess għal vaċċin f'pajjiżhom. 44% tal-Ewropej qalu wkoll li huma se jieħdu l-vaċċin wara li jaraw jekk din ma kellha l-ebda effett fuq ħadd ieħor.